Bilan li tissaħħaħ il-ħidma tal-għaqdiet volontarji kontra il-vjolenza domestika u l-vjolenza bażi tal-ġeneru tnieda programm ta' finanzjament bit-tema Together We Empower. Fit-tnedija tal-fond, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg spjegat li bilan li jiġu indirizzati l-eruq tal-problema ġew allokati 100,000 euro għal proġetti li jridu jitwettqu bejn April u Ottubru tas-sena jd-dieħla. Qalet li s-soċjetà ċivili hija parti importanti minn din il-ġlieda u issa għandhom dawn il-fondi biex joħorġu b'inizjattivi li jmorru lil mis-16 jum ta' attiviżmu. Il-Kummissarju Samantha Paġ Kazan fissret il-fond bħala l-pass li jmiss biex tissaħħaħ il-ħidma tal-għaqdiet f'konformità mal-Konvenzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa dwar il-prevenzjoni u l-ġlieda kontra l-vjolenza fuq in-nisa u l-vjolenza domestika. Il-lan huwa li jħorġu bl-inizjattivi huma stess laqdiet biex nindirizzaw l-abbuż imma wkoll minn aspetti differenti. Ġifieri jistgħu jkunu qegħdin jaħdmu fuq proġett relatat ma' tfal, proġett relatat mal-adulti, proġett relatat mal-vittmi u anke mal-aggressuri pereżempju. Kull għaqda tista' tapplika mal-Kummissjoni għal proġett wieħed u tieħu sa massimu ta' 10,000 euro biex timplementah. L-għaqda hija marbuta li toħroġ 20% tal-ispiża. Is-sottomissjoni tal-applikazzjonijiet jagħlqu fl-aħħar ta' frar li ġej.